L-għada tal-miliet is-26 ta' Diċembru nafuha bħala Boxing Day u anke l-festa ta' San Stefnu. Din il-festa oriġinat fir-Renju Unit fi żmien ir-Reġina Viktorja li ma' snin inxterdet ma' pajjiżi oħra fosthom anki f'Malta minħabba li konna mmexxijin mill-Ingliżi. Ħafna nies jagħtu u jirċievu rigali proprju f'din il-ġurnata jew anke jibda s-sejl f'ċertu ħwienet. Oħrajn jażlu li jqattaw dan il-jum billi jiċċelebrawh ma' familthom u ħbieb, waqt li oħrajn jażlu li jieklu l-ikel li jkun baqa' mill-ġurnata tal-miliet. Fis-seklu 19 fir-Renju Unit kien hemm l-użanza wkoll li l-għada tal-miliet is-sinjuri kienu jħallu lis-sefturi jmorru d-dar tagħhom u jagħtuhom ukoll kaxxa rigali. Barra minn hekk, il-Kristjani jiċċelebraw il-festa ta' San Stefnu f'din il-ġurnata wkoll li kien l-ewwel martri tal-Kristjaneżmu. San Stefnu kien wieħed mis-7 djakni li jagħżel l-apostli fejn kienu jqasmu l-ikel u jagħtu l-għajnuna lil min għandu bżonn.